2 minn kull 5 Maltin li għandhom aktar minn 11-il sena qed isofru mis-solitudni. Mir-riċerka maħruġa mill-Fakultà tat-Tisħiħ tas-Soċjetà fl-Università ta' Malta jingħad li wieħed minn kull 10, jiġifieri kważi 46,000 persuna ma jħossuhomx pożittivi fuq ħajjithom. Tkellimna mad-din tal-fakultà, il-Profs Andrew Azzopardi, li mexxa l-istudju flimkien mal-Profs Marilyn Clark illi fissru għaliex din l-istatistika hija inkwetanti. L-istatistika turi immedjatament li hemm issues illi tajjeb illi nibdew nindirizzaw. L-ewwel indikazzjoni tiegħi li hemm pajjiżi fl-Ewropa li qegħdin aħjar minna. Sa dina tinkwetani. Tinkwetani għax aħna pajjiż żgħir, għadna ngħixu viċin il-familji tagħna, għad għandna networks qrib tagħna, għandna ħafna riżorsi tajbin ħafna fil-komunità, kif qed ngħidu bħal każini, bħal xogħol li tagħmel Caritas Malta u ħafna organizzazzjoni oħrajn. Illi nibda ngħid allura kif qegħdin jgħaddu mix-xibka dan nies. Allura kif il-welfare tagħna qiegħda titlef il-focus fuq dawn in-nies. Mill-informazzjoni li ġiet miġbura mill-NSO instab li 44% huma konxi li qed jgħixu fis-solitudni. Ma dan hemm persentaġġ ieħor ta' persuni li ma jafux jew ma jridux jaċċettaw li qed jgħixu fis-solitudni. Aħna għandna ħafna riżorsi tajbin ħafna fis-soċjetà ċivili tagħna bħal organizzazzjonijiet, bħal knisja, bħal NGOs, bħal welfare state li huwa b'saħħtu ħafna, b'saħħtu ħafna, bħal bil li ċerta servizzi jkunu b'xejn bħal edukazzjoni, illi huma pedament tajjeb biex aħna nkunu nistgħu nindirizzaw l-issues li hemm. Min din l-istatistika huwa inkwetanti wkoll li 75,000 persuna f'Malta m'għandhomx lil min iċemplu u ma' min jitkellmu meta jkollhom xi problema. Andrew Azzopardi spjega li minn din l-istatistika ħareġ ukoll li 70,000 persuna qalu li jħossuhom vojta minn ġewwa, ċifra daqs il-popolazzjoni ta' Birkirkara għal 3 darbiet. L-istess studju juri li mal-84,000 persuna huma inkwetati fuq id-dħul tal-qlieħ tagħhom. Minnaħa l-oħra Andrew Azzopardi semma li 24% huma membri faqdiet NGOs jew dawk sportivi. U appella lil dawk li qed ifasslu l-politika biex isibu mezz sabiex jitkellmu aktar dwar dawn il-problemi li qegħdin issa aktar minn qatt qabel fil-qalba tas-soċjetà Maltija.